Insellmilkom. Illum it-tnejn, 26 ta' April, ir-raba' ġimgħa tal-Għid. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Nisimgħu diversi ilħna f'ħajjitna, mill-aħbarijiet għal diversi opinjonijiet, kulħadd jgħid tiegħu. Mulej, ejna narfu leħnek, ħalli nkunu mmexxija minnek fl-isfidi li niltaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti s-silim tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-ħaruf tagħna tal-Għid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna tnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekka lilu nnifsu. Imla li l-fidili tiegħek ferħ qaddis u għatijena bla tmiem il-dawk li intiħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsalta fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-Apostli u l-aħwa li kienu fil-Ludija semgħu li l-pagani wkoll kienu laqgħu il-kelma tal-Alla. Għalhekk Pietru tala Ġerusalemm, dawk li jridu jżommu ċ-ċirkonċiżjoni bdew jeħduha miegħu u jgħidulu: Inti dħalt għand nies li ma għandhomx iċ-ċirkonċiżjoni u kilt magħhom. Imbagħad Pietru qabad ifissrilhom kollox ħaġa b'ħaġa u qalilhom: Jiena kont qiegħed nitlob fil-belt ta' Ġaffa, x'ħin kelli dera festasi. Rajt xi ħaġa nieżla mis-sema, qisha li żgħar kbir miżmum mill-erba' titruf. U wasal sa ħdejja. Bqajt inħares lejh sewwa u rajt bejjem tal-art b'4 saqajn, bejjem selvaġġi, bejjem li jitkaxkru u għasafar tal-ajru. U smajt leħen jgħidli: Qum, Pietru, oqtol u kul. Imma jienet, ma jkun qatt mulej, għax qatt ma daħal ġo ħalqi ikel profan jew imniġġes. Għal darb'oħra l-leħen mis-sema qalli: Dak li Alla saffa, int ma għandekx issejjaħlu imniġġes. Dan ġara għal 3 darbiet. Imbagħad kollox ittieħed mill-ġdid lejn is-sema. Sewwa sew dak il-ħin fid-dar fejn konna waslu 3 irġiel, mibgħuta għandi minn Ċesarija. L-Ispirtu qalli biex immur magħhom bla ma noqgħod nitħasseb. Miegħi ġew ukoll dawn is-6 aħwa u tħanna fid-dar ta' dak ir-raġel. U għarrafna kif kien ra l-anġlu f'daru, wieqaf qudiemu u qallu: Ibgħat lil xi ħadd iġib minn Ġaffa lil xmun li jgħidulu Pietru, u hu jgħidlek kliem li bih is-salva, int u l-familja tiegħek kollha. Kif bdejt nitkellem, l-Ispirtu Santu niżel fuqhom bħalma kien niżel fuqna fil-bidu. Ftakart imbagħad fil-kelma tal-mulej meta qal: Ġwanni għammed bl-ilma, iżda intom titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Mela jekk Alla tom l-istess don kif tgħalilna meta għamilna fil-mulej Ġesu Kristu, jien xien biex stajt inżomm lil Alla.
Meta semgħu dan il-kliem siktu u bdew jagħtu glorja lill-Alla u jgħidu: Mela Alla lill-pagani wkoll tom l-indiema li twassal għal ħajja. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Ruħi aċana għal Alla l-ħaj. Ruħi aċana għal Alla l-ħaj. Bħalma għażżila tixxennaq għan-nixxijat tal-ilma. Hekk tixxennaq ruħi għalik u Alla. Ruħi aċana għal Alla l-ħaj. Meta niġi u nara wiċċalla, ngħidu flimkien: Ruħi aċana għal Alla l-ħaj. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni, iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-erejjex tiegħek. Ngħidu flimkien: Ruħi aċana għal Alla l-ħaj. Nidħol ħdejn l-artal tal-Alla, ħdejn Alla ferħu għena tiegħi, u rrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi. Ngħidu flimkien: Ruħi aċana għal Alla l-ħaj. Jiena r-raj it-tajjeb jgħid il-mulej, jien nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra, dak hu ħallil u brigant. Imma min jidħol mill-bieb hu r-raj tan-naċ, min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ minn leħnu jisimgħu u jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda b'isimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu u jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuhx. Din il-parabola qalilhom Ġesu iżda huma ma femux x'rid jgħidilhom biha. Għalhekk Ġesu reġa' qalilhom: tassew ngħidilkom li l-bieb tan-naċ huwa jien. Dawk kollha li ġew sa issa qabbli huma ħallelin u briganti, iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jien hu l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi salva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jien ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Hemm kuntrast kbir li jagħmel Ġesu fl-Evanġelju llum lejn l-aħħar ta' din is-silta, meta minnaħa waħda isemmi min jidħol biex jisraq, biex jeqret, biex joqtol. U minnaħa l-oħra Ġesu li ġie biex jagħtina il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Hemm dan il-kuntrast bejn minnaħa il-qerda tal-ħajja u minnaħa l-oħra il-milja tal-ħajja. U għalhekk Ġesu fl-Evanġelju jsemmi li huwa il-bieb li jagħti għall-ħajja. Hawnhekk isemmi il-bieb, jgħid iktar minn darba li hu il-bieb tan-naċ, minn fejn jgħaddu n-naċ ħajsibu fejn jiraw. Dak huwa il-bieb għall-ħajja. Ma minnaħa l-oħra hemm dawk li jitlu minn x'imkien ieħor jgħid Ġesu biex jagħmlu ħerba. Għaliex Ġesu jgħid jien ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra? Għax dak hu l-iskop ta' Ġesu
għalina hekk jixtieq minna li lilna jagħtina l-ħajja. Jagħtina qabel xejn il-ħajja ta' dejjem u għalhekk għadda mill-mewt u l-qawmien biex lilna jista' jagħtina l-ħajja ta' dejjem lin mill-mewt. Il-ħajja ma tispiċċax mal-mewt, imma tkompli lin mill-mewt, il-ħajja ta' dejjem. Ma fl-istess waqt, Ġesu jrid li l-ħajja tissa hawnhekk f'din id-dinja aħna nixuha bl-aħjar mod. U għalhekk li l-ħajja ta' tkun ħajja b'dinjetà, ħajja li tixraq lill-bniedem. U nistgħu ngħixu wkoll il-bidu il-ħjiel ta' dik il-ħajja ta' dejjem li ngħixu imbagħad lin mill-mewt. Dan hu il-messaġġ ta' Ġesu meta jgħid jiena ġejt biex ikollkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. U jrid li aħna wkoll nissieħbu miegħu f'dan. Li aħna nkunu dawk illi inwasslu bix-xhieda ta' ħajjitna bil-ħidma, bil-kelma din il-kultura tal-ħajja, il-kultura favur il-ħajja. Ġesu jgħid dan il-messaġġ lilna dejjem fil-ħajja tagħna u anke f'ċirkostanzi partikolari. Il-dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli minħabba li huma vittmi ta' vjolenza domestika, Ġesu jgħidilhom jien ġejt biex ikollkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra, kontrast ma' min irid li tibqgħu tgħixu f'ħajja ta' miżerja. Il-dawk li qegħdin f'nofsa baħar jitolbu min jgħinhom ħalli jsalvaw mill-għarqa, Ġesu jgħidilhom jien ġejt biex ikollkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra, kontrast ma' min hu indifferenti u jħallihom għarrieħhom. Il-dawk li huma vittmi ta' droga li għandhom bżonn min jgħinhom ħajjeħilsu minn dal-vizzju, Ġesu jgħidilhom jien ġejt biex ikollkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra, kontrast ma' min irid iħallihom jozzu fil-vizzju tagħhom. U dan dejjem hu l-messaġġ ta' Ġesu sa mill-ewwel mument, dawk il-ftit ċelloli ta' ħajja umana. Ġesu jgħidilhom jien ġejt biex ikollkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra, kontrast ma' min irid jagħżel min jgħix u min le minnhom. Dan huwa il-messaġġ li jagħtina Ġesu lilna irid iseħħibna biex inkunu dawk li naħdmu favur il-ħajja u kontra il-kultura tal-iskart li teqret lill-ħajja li teqret il-bniedem. Irrid insemmi hawnhekk il-ħidma li saret matul din is-sena u li għadha issir minn tant nies propju biex għal din il-pandemija jipproteġu il-ħajja, isalvaw il-ħajja tan-nies u jgħinu n-nies biex jikkuraw ukoll mill-virus ħalli jistgħu jgħixu. U meta aħna nissieħbu ma' Ġesu li nifhmu kemm hija valur il-ħajja, id-don li tagħna hu u kemm għandna naħdmu biex il-ħajja tagħna u tal-oħrajn tkun ħajja b'dinjetà, ħajja li tixraq lill-bniedem. Nitolbuh għalhekk illum f'din il-quddiesa l-mulej biex jgħinna ħalli aħna nidħlu minn dan il-bieb tal-ħajja li huwa hu u biex ngħinu ħafna oħrajn ħalli wkoll jidħlu minn dan il-bieb biex ikollhom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek
ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna dejjem nozzu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbuk speċjalment għal dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli ta' tbatija biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu mod speċjali wkoll għat-tfal morda. Niftakar mod speċjali f'tifla ta' 5 snin li għandna talba biex nitolbu għaliha, biex niftakru fiha, il-familja tagħha, speċjalment biex il-mulej jagħtihom il-koll l-għajnuna li jeħtieġu u l-kura li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna nkunu dejjem strumenti ta' mħabba, ta' paċi, ta' għaqda, kull fejn inkunu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex inkomplu nieħdu bis-serjetà u nżommu breqqa l-miżuri għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lejna ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Issa ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie is-sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja l-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-għola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien singħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal
هودوا وقولوا الكل من دان għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U biċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzo, Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn tnubietna, issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatih ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana jiena waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat talbtana dak it-twieled tal-lina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna d-dobiet naħarissa minna tal-infern u ġenera rbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru mnuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek,
imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissmorina li inti omna li kisma tal-plana ta' kitwilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, għafrirna dnubietna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissmorina li inti omna li kisma tal-plana ta' kitwilet għalina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrirna dnubietna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Imma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna doblietna ħarissa minnat tal-infern u ġeneraw kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet il-qaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnat tal-infern u ġeneraw kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi.
Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarista minnat tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk lejnin tiegħek tal-ħnina, urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, opija u ħelwa Verġni Marija. Kont il-ferma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Enna lina. Ibben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina.
xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbid, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja, smana nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja, enna lina, itlob għalina qaddisa u malla, biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irasnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek għall-afdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppe ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja, tnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paolo Messina, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzoni, itlob għalina, Beata Addeodata Pesani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-għallalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb immexxi mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Infakkarkom li min jixtieq jordna minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Il-ktieb jintbagħtilkom direttament id-dar matul ix-xahar ta' Mejju. Nawguralkom il-ġimgħa tajba.